Jiena għażilt inservi lilek, għażilt inservi lilkom. Xtaqt u għaddi nixtieq li din il-kampanja tkun tagħkom, tkun mexxija minnkom. Bekk qed noffrilkom il-possibilità li anke tikkontribwixxu biex il-ftit tagħkom ikun jista' jgħin flimkien mal-ħafna persuni li jixtiequ jikkontribwixxu lil din il-kampanja. U allura għandkom iċ-ċans li tużaw pjattaforma diġitali li hija leġittima li anke b'mod anonimu tkunu tistgħu tpoġġu ammont żgħir kemm hu żgħir li tistgħu wkoll tażlu li ma jidhirx. Biex bekk intkom tkunu komdi u liberi tgħinuni f'din il-kampanja. Ħalli il-messaġġ tiegħek, il-messaġġ tiegħi jasal għand kulħadd, jasal mod b'saħħtu, jasal bl-aħjar mod. Il-bilanċ ta' dak kollu li ma nkunux użajna mill-flus illi se tkunu qegħdin tagħtu intom se jkun moti lill-Partit Nazzjonalista. Bekk intom millum diġà tafu li mhux biss qegħdin tgħinu lili f'din il-kampanja imma qegħdin ukoll tgħinu lill-Partit Nazzjonalista isir b'saħħtu biex ikun jista' il-partit jagħmel Malta aħjar.